Il-libertà tal-medja ħilsa edha kontinwament tiddeterjora b'Malta ta' 12 il-pożizzjoni fl-indiċi pubblikati mir Reporters Without Borders. Malta diġà kienet waqgħet 18 il-pożizzjoni fl-2018 f'indiċi separat dak ippubblikat mill-World Press Freedom. Din is-sena Malta waqgħet mill-65 post għas-77. Malta hija t-tielet pajjiż bir-riżultat l-aktar baxx fl-Unjoni Ewropea, isegwuna l-Ungerija u r-Rumanija. Ir-rapport ikejjel il-livell tal-libertà tal-espressjoni, il-pluralizmu, l-indipendenza fix-xogħol tal-medja, l-ambjent u ċ-ċensura innifisha fost l-oħrajn. Reporters Without Borders innotaw li l-ġurnalisti f'Malta kienu qed jippruvaw ikomplu x-xogħol ta' Daphne Caruana Galizia, iżda ħafna ma setawx ikompluh minħabba l-biża' u ma kritikaw dak li deskrivew bħala tattika mifruxa li teddet u li tesawrixxi ir-risorsi finanzjarji tal-ġurnalisti u teddet l-għodot legali tal-individwi. Reporters Without Borders wissew li l-pajjiż qed jonqos milli jħares l-obbligi tiegħu li jiggarantixxi u jissalvagwardja l-libertà tal-espressjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Jidrendeli jgħidu xhur jitkellem dwar it-tattiċi u l-manuvri mill-qalba ta' Kastilja biex joħonqu d-demokrazija vera u libertà tal-espressjoni fejn tenna kemm il-darba li l-istituzzjonijiet fallew, fatt li kien konfermat anki mir-rapport Greco b'konklużjonijiet iebsa ferm fil-konfront ta' Muscat u tmexxija ta' Kastilja.